Ekala. Tajjeb ja. Tmissux jissew. Ħaj, qabadni għattak nervuż. Ma stajniex ma lbisna xejn fuq fuq konna neħelsu malajr ħares jagħmel tajjeb ta' minn jeħles ħafif, ma jidħolx fi spejja żejda u m'hemmx ħafna ċeremonji. Ja, tajt xarek. U wejja jinteħles ilek sija tagħti ma dak iż-żarbun. Usma inti sewwa għallek taf missierek. Staj tmur taqta daqxej xarek. Isma, jien xtaqta tajtu daqxejn, imma ġessi ma rridx. E tajjeb għax ma rridxi ma taqtawx. Ta' tiex il-lala jibni xejn ma najdek. Illa li xtibda tamil dejjem kif triti. Ma jistax ikun usa tamil li kajtek infern. Sewa għettejt l-ek ommok ġoni. Għajt li li, dik mill-esperienza għettejt l-ek jek. Wara ħal ek jintrit, wara sa' nafżak, issa stess u dim it-tifel. Għara ma titbellax, taf, jow tixrob iż-żejjed. Għax jek tamil xie wahde mek. Emmin ħallik, naqba titriq u nitlaq il-barra biex kun taf. Ejjar, Mus gusset bikini jek titlaq aħjar. Forse nsib xi waħda noqgħod nisfhem magħha. Bo għalhekk żmien ukoll. Smajntkom se taqta' wejs kom żewġ titfal. Il-karozza waslet. Aħjar imorru għax ma lajr isir id-din. U issa mmorru laqas li se naħrbu. Il-qoddis mhux fis-sitta. Għadhom il-ħamsa u għaxra. Min jaf dik fiex waslet. Aħjar inċempilla. Ara ċempilla xejn. Ejja ħalli neħilsu. Suqjek fuq żaqek it-tifel int. Uwejja pa, imxi mmorru. Aqfilu lu sew il-kurket, hi, pe, taqfilu, ek, sew. Kollu sew? Tajjeb, tajjeb. Aw kif nider, tajjeb nider. Bomba. Bomba, veru naħs bomba fini. Ġens, ġens, hi, sal il-ħin, iftaħ, iftaħ, sal il-ħin. Petti t-tidħol tuħol fuq il-xtaħħa, insa. Signorina, id-la taġġela xil-ħin et jafas. Għamilli bidġa hops. Ux hops hops, ġeja bil hops biex tibtab għal-libsa. Issa t-tix, lan kunu t-tix kull, għanna taqs dak li kellu għaffariċ kull wahda. Isa, t-tix ta' millek bena te, qalbi. Ux tete, għamilli whisky, doppju għamlu, u għamil wieħed li t-metri xawko. Mela, t-tiħi. Għadina t-tħol il-di. U t-tħol. Mux tisħi tisħi ġez xaffariet daw biex titħol t-tifkela il-bib. U ħafja ma sar il-ħin tal-video qalli li sar il-ħin. U li her alone, it's her day today. U qalbi naf li it's her day, imma sar il-ħin, sar il-ħin, u xkull waħda. Signorina, we're late. U jek ibu mur nilbes id-dress jiena. U jiva nafi, għax veru, kent titfaħħax per pura għandek fuq hekk, insomma, għamel li trid imma sar il-ħin. Nerġa' ngħidilkom il-ħin qed jafas. Ma tixtieq li tieħu daqsxejn lili hu. Bessie! Bessie! Morġib li serriq u martell! Mil-kamra tal-bejt! Martellu serriq mil-kamra tal-bejt, na xtambi jom palek, ma se sewi gwarda robba xkull wahda, xkull wahda. Ipet, hi, aħjar tinżel minne, mara, inżel minne, mu għaxa titkun għax sal il-ħin. U inta mill-li pjaċi, uħroġ barra, stennina barra. Iva, skuzi, signora, mux inta tli biex nitħol. Mien kont ħana kontru tħol xkull wahda. Xitridom, ġez dal-martellu serriq. Għatlek murġibli serri u martell għax irrid nsewwi saqajja. Jien mhux ġejja l-Knisja b'da ġib saqajja dejjaħni. Qabadni attak nervuż u mhux ġejja biex mur inkisru tinkisru. Petrixa! Petrixa! Go and get me a hammer, honey. Auntie, where are the tools? Ux tools, jitmu seġġib il-għalem ta' tools, xkur wahda. Auntie, Jesse wants a hammer. U għallik mil-ħamer, la ħamer u laqqas tools xej. Iftħinna jem. Signora, mux aħjan li xbet bitċa fidja u li l-ek. Ma fiex bitċa, jutlaq li l-barra, s-seddik xeba brasi. Mur, mur, mur barra għallina. Jesse, iftaħ, iftaħ. Ġibu li mazza, ħanifqaw. ħanifqaw, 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 I'm hungry, hey! Auntie, what do you want first, the bread or the hammer? Lal bread u laqqas il-ħamer, dik mus jeġġib il-axej! Iftaħ minem! Nerġa najd, dak għalix bitlek bitċa fiġi? Għandek jibna il-bar, mus tettellaħħom li bu, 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 bu! Emma, ħna smajtom, signorina, il-karozzi waslu għara l-bibedin? Ġes, il-karozzi se jitilqu! Aħjar, immorru bil-kejko, te! Petrixa, get me a helicopter, please. Auntie, she wants a helicopter, ikrila wie. Ikrila flotta tal-Air Malta, mhux helicopter, għajta la tħallina xkull waħda. Auntie Jessie. Auntie. Your sister said she's going to tikrilu l-flotta. U x-flotta flotta ġimportani l-whisky rrit, ġimu li whisky.
Isma xħenu! Signorina, int ħa toħroġ minn hemm ħa nixbidlek biċċa video ħalli kun nista' mmur inlesti l-knisja bil-kwietina! Marrit video, marrit la video, mala ritratti! Inti tista' taqbad it-triq u titlaq il-barra u ddabbar rasek titlaq minn fejn ġejt! Signorina, taf x'inti tajtilhom il-ġurnata kulħadd jixbed il-video qabel ma joħroġ mid-dar, se tiddeċidi ħa toħroġ minn hemm jew le! U inti f'xi sodju tu li itlaq mur. Tassew, għandha raġun, ta' matriċ, itlaq ara, itlaq u nispiċċawha, itlaq mur, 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 mur. Anti, what do you want? The pictures, the hammer, the bread, the whiskey, the flotta, what? Fred, żgur ġabu min ikantarhom l-Ave Marija dawku. Naħseb li jien sankanta kemm. Il-miserere x'inhi ġew ċimbuċ ma' besi. Dak mhux hejn, issa la tkun taf li ġejna l-aħħar ġo f'Vjenna għajdli kemm settina bil-sina dik. Inti jekk issaqsik taf x'għandek tgħidilha, xi ġejt it-tieni fuq kollox miż-żewġ kurijiet kollha biss. Anzi ħilisni ja Fred, għax jiena bżajt li se jħallun arrestati hemm. U jiena m'għatlekx, kif kif jindunaw li aħna stranieri tilquna dak. Wara kollox kien torti aktar, għax jiena għatlek ma nirisqux fejn kien hemm dak l-istorbju kollu, imma ddit tiegħek. U dik biex avventura oħra kar. La, u li ġejna Malta biċċa waħda, b'daqshekk x'ġara. Isma'. Issa, jaqblilna nibdew naħsbu għat-tiċtana, x'idillek, kif? Naħseb taħajt jekk san qattaħħa, san iżewġ, nispiċċa ma niżewġ qatt. U għala se ngħidlek, jekk se tibqa' sejjerek li titwebbel li tagħha toħroġ għall-kunsill li inta, qed ngħidlek it-tieni żwieġ ukoll mhux se jsir. Da kollu x'tambi ħajt, dan mhux inkwiet, ħlif nies iħabtulek wara l-bib għal pjaċiri ħasra ma jkollokx. Kos semdalla kellu jkun dak l-arrest hemm ġal Awstrija, għax kieku taf kemm servini ta' reklam għal meta noħroġ għall-kunsill kemm. Ħares, il-kor wasal għax naħseb daqt jasal l-arus. Daħlu xi tnejn minnhom naħseb qed jikkonċertaw hemm ġewwin. Kollu se. Mhux kemm aħna sbieħu ġesel. Veru qdidna tajjeb tal-frelleta. Anke jint pulita, veru. U anke l-libsa tal-gom gewej tiegħek ta'. Pulita wkollu. Kemm żagħmlu tajjeb fik. Pizza bieħa ġes. Ara ma kux taf li joqsok xi ħaġa u ma tiġi xi ħajdli ta'. Don't cry. Għatlek. U x'miegħek se nibqgħu noqogħdu x'aħna. Hija miegħa, imma miegħi mhux kif konna qabelu issa jkun hemm Johnny. U don't cry and be happy. Be happy l-oħra ta' żgur. Taf x'qed timmaġina qalbi inti mur ġib l-omok qed hawn jaħsra tal-oħra żgħira se tiżewweġ. Ħana miktab ilix il-mami wkoll. She's dating an 80-year-old. Toħroġ ma' wieħed għandu 80 sena. Għalfejn tikbi biss? Iqaf komplix tikbi għax naqbad ninsa kollox u ma mmorru xejn u ma niżżewġu xejn. Il-lejla mhux miegħek se nerġgħu niġu norqdu hawnhekk. Why sleep on the sofa? Why sleep on the bed? It's 5:45, it's late, we have to go. U ħallejni jitħgħu tiegħu ftit tal-aħħar. She's staying with you. Dak żgur imma se kemm ftieħ il-ġib suq. Il-ġib? Il-ġib minħa? Ġibuli mazza! Ġibuli mazza! Ġibuli mazza! Salf, ġassi, ta' mela jint ħat iż-żewġ? Ej, ħammorru! Ara daqxej xiġrali, l-imsilet tommi ma nistax insibom. Ma ħatom xint stefux. Nista' jinx nambihom l-imsilet tommok, ma. Mura rani kun qisni l-pulena bihom. Iva allura fejn marru, għaw kienu f'dil kaxxa. Ara sibom xil-fazola li sajjart il-bira. U aħjar ma tibdakja dak iż-żarbun int. Dak iż-żarbun int ikom il-posta, pa? Inti ndaħalx. Usma nista' ngħidlek, jekk min tista' tilbes issa tiġi xejn tiġ, u jekk se tiġi tiġ tiġix bil-mobile f'idejk għax irmit inġibulek biżżejjed taqlana nkwiet int, se tagħmel se tmur tilbes jew le, mela hija ħaffif. Issa mmur inbiddel u niġib il-mixi. Iva dardira. Ara Salf, Stef, ħammu nistennikhom fil-karozza jien, iddumux. Kalla se. Ma ħadhom xejdrien l-imsilet u issa jien naf binti issim xi ħammorru għassar il-ħin. Ġesi, issa moħħu kaw.
Isman jisew senaj di għalli titallima, so għu għamawċ biex titallim. Tafa, tafa, għanaraw, mela. Mela, għassisi, għassi komun ti t-rispondi kif senaj l-ek jien. Jiena Jesse. Jiena Jesse, xikluna briffa. Le, Jesse, Jesse bis. Jiena Jesse, Jesse bis. Le, Jess, bġek il-ħalib li tatna omna jgħal. Jess, il-ħalib li. Le, Jess, nir-rabjanix, għax sar il-ħin. Muxi tatta għibix najt wara? Jiena t-najtek kif għandek tajt, għandin il-arġan fermek, għajt bis, dak bis najt lek jien. Jiena Jesse. Jiena Jesse, le, inti bessi. Ja ħasra, mux jinsan iż-żewweġ, jinsa tkun fuq l-arda. Mux jinta klina ċessi. Imma jinta parsi, qed ngħidlek jien xtajt, qed tifhimni. Mela, irripeti li se ngħidlek jien. Iwa anke jiena għandi attakk nervuż se tqab biżjieni, moħħok hemm. Jiena Jesse. Jiena Jesse. Nieħu lilek John. X'ni? Nieħu lilek. Jien jien jħalza, inti kien sagristan kellek. Inti bil-ħallek jisa neħdu jien. Inti għan jħu John. Ja ħasra t-niprofa lajnek xie t-tajdi, t-niprofa jivimni, ġez. Għaxtat t-tamtalla l-istnerm. Jina ġessi, nieħu lilek John. Marti. Bżewġi. Insomma, bżewġi, għajtek, għaxet t-fiskilti. Għana ġon nibdu bil-vidu. Jien ġessi nieħu lilek John. Jina ġessi. Nieħu lilek John. Nieħu lilek John. Bżewġi. Bżewġi. Uwied. Uwied. L-inżomruħi fidila lejk. L-inżomruħi fidila lejk. Fidila lejk, insomma, sono smatnara. Ne, mux u battara, xieġi fili, naffari t-seri. L-inżomruħi fidila lejk. Sowa, fil-risk tajjeb u fil-ħazin. Fil-risk tajjeb u fil-ħazin. Fil-mart u fil-saħħa. Fil-ġibs. Ne, ġibs, ġibs, xaħdu xaħsam il-ġibs. Il-mazza? Insomma, il-mazza u il-mar, dak li kollu ki kollu. Fil-martu fil-saħ. Sowa, u li najdlek? X'najdlu? U li najdlek? U li najdlek? Li nħobbok? Li nħobbok? U li rispettak? U li rispettak? U nibqa namel dan? U nibqa namel dan? U l-ħajti kollha. Mhux hekk kienet ta'. Imma jien hekk kif mhux hekk kien? Dik il-kappillat jiktibha mhux int u wedek li rispettak u nħobbok u l-ħajti kollha. Alla mhux hekk għandlek jien. Ġid il-lek salf kemm erba u kemm ixilfela burġi plombi ta' raġ. Sejja, ora ma tibdix tas! Mhux tikweta issa. Mhux tikweta, issa bessi. Ej jimxu. Kemm hawn nies għallaj. Kulħadd ġieta. Mera ħelwa. Mid-dera kollha għandu bil-ġu. Mera ħelwa ta'. X'ismint kollox ħadoqgħod tiġbed niżel minn hemm kollha sejjin. Sejjin dinha kollox da. Jaxħaj, għabadni għat ksaħt fit-tri. U għabbe, sta' tiktaq xej grok, sta' u grok, ne? Ksaħt. U jgħat ibżax għandek raġun. Ġi kullħat. U jgħu kem għawni. Isma jgħadu iġġi. U kien għawni ġab il-rigala u kol. Għara Paw. Għassew Paw. Grazie Paw. Paw miskin, il-maġi, ta' kien xoħli r-ranġa. Ġoni, kif sa' ninżel jgħin? Kif sa' jiftaħli, kajja ġoni jiftaħli.
ħarru patron tu li x-saqajja ta' bil-ġibsi. Għattili, ġonu, għaj maħattili. Għaj maħja ħat-maħad li k-sej, mux mi għak sena għodu. Ha, bezzum li ftit il-bastu. Bil-mod, bil-mod. Għattili, għadriska. Iva. Grazzi, kemmin, għaj ħasra x-xufiru. Għara ma tal-għak il-saqajja ta'? Ejna la. Nizzellina l-owel tal-ġibs, ġez. Ija, ma jgħajt il-prova. Zom li ftit minn dak. Zom, ejja t-nżommu kien. Bil-mod, bil-mod. Kolostew, ġez. Iva, ej. Bil-mod. Tit il-bastun, għalbi. Kif? Tit il-bastun. Mux aħjar, minuta. Zom il-bastun. Ma kif se namel bil-bastun, bil-fjuri? Għara, jinti jizom bil-bastun, jizom jizom uġolz. Le, ma jizom post jizom u bez. Miwa, mux xorta, ejna, naqra, ġon. Timxie bil-mod, tajjeb. Ġon, il-moħħo kem hi, għax għaw it-tara, għax ma t-mux t-tgerbilna, kun għamlu xie storja. Ejja, bez, għax għandja ċittamenti. Toj, mux t-konfondi, jista l-gbiranda, t-ibżar. Shrop kaha jabez. Let's go halli halli. Hello. L-animal li tajjarni, hello! Hello! All right, ma nistax, zomri b'kidda, għan zomri. Hey, all right, grazie tal-li ġejtu. Grazie tal-li ġejtu, grazie. Hello, all right, anki t-tompoliti, ta? Thank you, hey, thank you, thank you. Thank you, hey, da, grazie tal-li ġejtu. Grazie. Hello, skużawni, ma bil-kem nistanimxi. Għalli ġandi daċċej ta' bastun. Ġesu daċċej il-bastun. Għet inżommija, għet inżommija. Ma kburx ta' għas. Kurex na' hello, għaj, all right. All right, hello, hello, hello. Għara ċensina ġitu kol ġesu. ċensina. Għalli kem minn sabi. Isma hi, toqot me għu. Għalli, għalli, għalli. ċensina, ma kif ċajna. Beautiful. Oh, wow. Oh, wow.
Patricia, Patricia. Patricia. Insomma, Patricia. Insomma, America. E ti flattotti il birra. Insomma, che lì c'è il male. Iva, però. Lei ti tkellim, da. In disbis. Che mi avrò sbihit failite, è buo sorbito. Specialmente c'è minco. Isma, Haris, però se ta' xerba che il mi capelli. Isma, dik xri tajt bia, li ti t'ot attenta fejt poggi riġlej, kwaqt il-kiespe che tajt għalija għabbalti. Che buhello, mux mizzewel, stada. Allora, mux kapillan? Kapillan, vici. Ġes, nħallu kollox. Skużi? Nħallu kollox, stai. Un komplu, proset. Ma jimbuċtax billi musek wahda, ta' u mela le, proset. Jina għad ma xraħat intana għallu, jaffi. Jes, bizzegħi, jes. Isma, għad ma stellet li sejkonna dak il-niskolla l-knisja ta' Mu verament kienet sabiħ, u bad dak l-orgni. Għaddi tek-tek, għalja bħal! Għalja, jissamba t-supporti, ġoli, uċi jitkello. Yes, ma my feet is hurting. Għara jepoġi da xej bil-eda. Isma t-tiġi blek grok, għara l-kafe. Għara jħasro, ma, skużat. Ma. Jemmenna ħata la rusa. Jemmenna ħata la rusa. Ħata la rusa, sejniti la ħata. Nice wedding, hey? Yes. English? Half Maltese and half American. My mother's Jessie's sister. Really, Stan? Dina, tifla toħtob dal-America. We are Johnny's parents. He's my husband. Oh, Johnny, kem nixtieq kont flok Jesse. Titkellem bil-Malti? Ftit, Johnny's so charming. Mal-missieru. Skużani. Kieru bħati. Ħafna. Bittlek il-lejla. Ħafna. Era dal galantom. Me la sip min jixbrok il-lejla, eh? Ja, bessi, toħla xin kwiċ. Ma inti l-oħra u kus. Sip tullo li popu kolli. Ora ma najdlik, xiksa. John, etnistri għandi mistrija fuj, etnistri min dan niskolla, jien. Ma għandek xalbin, din nisbaħ ġurnata ta' ħajjitna. Il-festa tijek. U veru, festa tijek, isni l-istatwa tal-festa. Bla l-ġibs li għandi kollu f-saqajja, etnistri. En Victoria. Fej? Mek, għara memx paroli volta, okej? Ma min eħda, dik me dak minu? Dak il-raġel taħħa. Memx paroli volta. Jess, nodu kwieti. Isma, Jess, jiddispjaċini li forsi minħabba fija, lajtlek xiftit tal-inkwieta, imma. Permess tal-raġel tijak, erġajna arranġajna, ħna da raġel tijaj, David. Jiddispjaċini. Da John, il-raġel tijaj, ta. Sadda kollox. Għadda kollox, insomma. Yes. Eja najdu li għadda kollox. Pero jina, qabel ma nkun naf, min batli dik l-ittra anonima, mhux se noqgħod bi kwieti. Mhux illum, ġess, issa llum noqogħdu nieħdu pjaċir. Iva naf, imma implikaw il-din, implikaw ir-raġel tagħha, implikaw lili, implikaw lilek ukoll. Qabel ma nkun naf. Min batli. Taf li taqbizli. Ġess. Insomma, di pjaċir, grazzi Viktorja. Grazzi tal-leġej. Grazzi ħafna. Kodu ħattu xi ħaġa. Ħattu. Ciao, hej. John, veru kontent ma tafx ġuħarli. Issa nikon minn daw l-affarijiet li jgħu fit-tieġ m'għandi jabtit nikol xejn. Tafx għandi jabti biċċa hops, milli ta' millu joħti miskin. Biċċa hops. Il-dur ma' n-nies. Fej qiegħda? Id-dur ma' n-nies. Id-dur ma' n-nies u x'inħallija ara jekk tara. Qed tixrob iż-żejjed mur u waqqafa. Waqqafa, Jess, waqqafa. Aj, ma tajja! Użan, Jess, użan. Le mhux qed naħseb qatt niċċi annimal rifsit. Paw, tiftakar meta żewġna ħna kemm sfinna.
kem konna ħanna pjaċi tiftakar, Paolo. Niftakar, niftakar. Ollejna naħseb nerġaw namlu, għax taħseb, eh? Għandikon ħad petrol mux ħazinu, mux il-lejla. Għanja l-emur juhu l-petrol fil-karotza. Għala, l-oħjer neħdak il-mobile minn id-dej. Tindaħax, inkolla mi għajm għabdin. Ija, ma nisajja daqxie, janka uddi minn nizdijem, tidu t-ġildu. Ej, Vejdrin, aħna inti taf li aħna nħobbuk. Daqsef jeni xorta wahda ux. U mela ma jafx nħobbu uħu jek naqbak minn rritu daħlek fl-inkwiet li lek, mija jandu ja mela. Komandi ħafna kontijiet oħra. Xati li t-tiraġa. Dak domonju li oħra. Għalja, għalja. Għandak ċans. ċes! ċes, mela f-parijietiet. Thank you.
Sì, ma Johnny! Ehi, adesso mo c'è dar! Mo c'è dar, ehi, ehi, amore! Il fiume anche va a dopo! Dao, almeno messo, gli zeo e ciuaraia, da! Two, three! E' a John, amore! E' a John! Pensi, pensi, non pensi! Sei in ruota, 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 sei in ru